Ġiet fit-tmiema l-fiera tal-ktieb li ilha ssir f'pajjiżna għal snin twal. B'din is-sena tara diversi familji u individwi jattendu bih ġarhom. Il-ħadd uħud ħadu l-opportunità biex ikunu jistgħu jiltaqgħu mal-President ta' Malta George Vella flimkien mas-Sinjura tiegħu filwaqt li jiffirmalhom il-ktieb ġdid ta' din is-sena Tisjir mill-Qalb, ktieb li jikkonsisti f'fatt ta' riċetti bil-Malti. Net News kellem mawħud minn dawk li xtraw dan il-ktieb fejn qalulna għaliex iddeċidew li jixtruh. Apparti li kollhom riċetti interessanti ħafna, insibu ta' għajnuna kbira u anke ovvjament biex il-flus jingħataw f'dak xira u. Ifhimni barra ta' donazzjoni u forsi sar li xagħa tajba. Dejjem xtrajtu, minn ħareġ dejjem xtrajtu, tisjiru riċetti veru sbieħ u komdi għal kulħadd, għax kulħadd jifhimhu. Intant il-kumplament tal-fiera, organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, kienet tikkonsisti f'diversi kotba tfal u l-adulti. Barra dan żona mill-fiera kienet iddedikata tfal li setgħu joqogħdu jisimgħu il-qari ta' xi kotba. It-tema tal-fiera tal-ktieb kienet dwar il-letteratura tal-fantaxxjenza u ngħatat l-isem Strange New Words.